Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għal-edizzjoni oħra ta' Flusek. Il-mistiedna tagħna din il-ġimgħa huma Glenn Mifsud u Jasmine Mizzi. Ma' Glenn ser nitkellmu dwar skemi ta' investiment kollettiv fil-waqt li ma' Jasmine ser nitkellmu fuq investimenti sostenibbli. Glenn, Jasmine, nsemmilkom nilqakom għal-programm. Glenn, ser nibda bik sabiex nitkellmu fuq skemi ta' investiment kollettiv. Fil-fatt nisimgħu ħafna fuq ippjanar finanzjarju u għaw ħafna choices, għaw ħafna prodotti, bniedem jista' jinvesti fi stocks, weħidhom, stocks tal-gvern, stocks ta' kumpaniji, pero dal-aħħar ilhom issa ftit snin mhux ħażin bdew jissemmew fondi, skemi ta' investiment kollettiv li forsi jagħmlu l-ħajja aktar faċli għal dak li jkun biex jippjana l-portofol tiegħu. Għal benefiċċju ta' min qed isegwina, forsi tispjegana ftit iktar fuq dawn l-iskemi? Tradizzjonalment konna naraw investituri illi jixtru fondi diversi biex jilħu l-ippjanar, l-oġġettiv tal-ippjanar finanzjarju tagħhom. Fi eżempju, investitur kien jixtri fond għal bonds biss, fond ieħor għall-isma biss. Però dal-aħħar snin qed naraw fondi li għandhom struttura ta' portafol li jkollhom taħlita ta' assi differenti fosthom bonds u isma' li jiddependu fuq il-profil tal-investituri li jkunu qegħdin jinvestu fihom. U għalhekk dawn il-fondi qegħdin jissimplifikaw l-ippjanar ta' dawn l-investituri għax qegħdin jilħqu l-oġġettiv tagħhom ħafna drabi b'fond wieħed. Issa pereżempju apparti l-benefiċċji li jagħmlu aktar faċli apparti benefiċċji addizzjonali ta' skema ta' investiment kollettiv, x'tip ta' vantaġġi oħra joffru dawn l-iskemi? Barra l-vantaġġi li semmejna fil-bidu, nara li hemm tliet vantaġġi partikolari li daw tip ta' fondi qegħdin joffru. L-ewwel waħda hija d-diversifikazzjoni fejn jekk eżempju investitur għandu profil konservattiv, il-manager tal-fond ikun jista' jilħaq l-għan ta' dak l-investitur b'firxa wiesa ta' assi. Fej qabel kien ikollok investitur illi pratikament kien ikollu firxa mhux daqshekk varja. It-tieni vantaġġ huwa li investitur b'kapital mhux daqshekk għoli jista' jkollu wkoll opportunità jinvesti f'assi illi ma kienx jista' jkollu daw l-opportunitajiet qabel. Pereżempju, xi ħadd b'kapital pjuttost baxx kien ikollu opportunità għal 2 u 3 bonds, mentri f'dan tip ta' skemi il-firxa hija ferm wiesa'. It-tielet tip it-tielet vantaġġ huwa l-likwidità li joffru daw il-fondi fej qabel forsi kellek investimenti li jkunu illikwidi, daw it-tip ta' fondi jkollu assi likwidi li jagħtu flessibilità lill-investituri. Ġifieri meta tajt likwidità, ġifieri dak meta jiġi biex joħroġ minnhom investitur jkun jista' jbih mill-ewwel u jiġbed il-kapital tiegħu. Meta ngħidu t-terminu risk driven issa f'dawn it-tipi ta' fondi, eżattament xi jfisser? Risk driven hija l-istrateġija li juża il-manager tal-fond f'dan it-tip ta' skemi fej l-oġġettiv tiegħu huwa li ma jiċċedix limitu ta' volatilità li jkun pratikament allaċċjat ma' dak it-tip ta' fond skont il-profil ta' l-investitur fej jekk għandek ovvjament fond bi profil konservattiv, il-limitu ta' volatilità ħajkun inqas minn dak ta' investitur ovvjament iktar aggressiv. U allura l-oġġettiv tal-manager huwa li jimmassimizza it-dħul mill-fond tiegħu skont il-limitu ta' volatilità illi hemm ma' dak il-fond. Issa bħala individu biex jinvesti fi skemi bħal dawn, taffettwa fejn jinsab l-investitur fiċ-ċiklu tal-ħajja tiegħu meta jiġi biex jagħżel xi fond partikolari? Huwa kruċjali li l-ippjanar finanzjarju ma jkunx wieħed statiku. Iżda flessibbli fejn l-investitur flimkien mal-konsulent finanzjarju tiegħu jaġġusta l-allokazzjonijiet li jkollu skont il-sitwazzjoni finanzjarja u personali tiegħu. Biex nagħtu eżempju prattiku, xi ħadd li forsi għadu dieħel fid-dinja tax-xogħol għandu tolleranza għal profil iktar aggressiv. Fil-waqt li persuna riskju iktar għoli u xek. Eżattament. Fil-waqt li persuna li riversi risqa li
l-età tal-irtirar. Jew qiegħda fl-età tal-irtirar ħatara ħad preferi jew għandu jkollha profil aktar konservattiv li forsi jsostni id-dħul tagħha. Glenn, kemm huwa importanti li meta wieħed imbagħad jagħmel portafolju jirrevedih kultant żmien? Ekku, il-regolarità ta' dan il-fond, ta' dan il-regolarità ta' dan il-pjanar għandu jkun skont il-ċirkostanzi tal-klient u relazzjoni tiegħu mal-konsulent finanzjarju tiegħu. Però huwa kruċjali li l-investitur jinnotifika lill-konsulent finanzjarju tiegħu meta jkun hemm xi tibdil fis-sitwazzjoni tiegħu. U nsemmu t-tibdil kemm fit-dħul tiegħu u anke fin-nefqa tiegħu. Biex nalaċċa ftit mal-eżempju li kien qabel, investitur bi profil aggressiv jaf ikollu xi sitwazzjoni li żżid in-nefqa tiegħu. U għalhekk dak il-profil ma jibqax ikun applikabbli għalih. U jkoll hemm bżonn li flimkien mal-konsulent finanzjarju tiegħu jibdel l-allokazzjoni tiegħu lejn dawn l-investimenti tiegħu prattikament. U ġifieri dawn huma flessibbli biżżejjed biex meta kif qed tajt inti jinbidlu ċ-ċirkostanzi ta' dak li jkun is-sitwazzjoni ta' dak li jkun ikunu jistgħu jbidluha u xejn. Ekku, daw tip ta' fondi qed joffru diversi tipi ta' profili fejn għandek il-profil konservattiv, dak bilanċjat u dak aggressiv. Ġifieri fejn inti għandek tibdil fis-sitwazzjoni tiegħek, tista' tkun tibdil li kien pjanat il-ċiklu normali tal-ħajja tal-bniedem. U forsi tibdil li ma kontx qed tara minn qabel, inti għandek dak il-flessibilità illi prattikament toħroġ minn dan il-fond, forsi kien fond aggressiv u tersaq lejn fond aktar bilanċjat. Minn dak il-fond bilanċjat imbagħad jista' wieħed jimxi lejn fond aktar konservattiv illi jkollu inqas ċaqli, inqas volatilità flassi tiegħu. U bekk di l-flessibilità anyway tagħmilha iktar faċli biex wieħed imexxi l-portofol tiegħu mbagħad meta. Ekku, flessibilità u fl-istess ħin eżammejt il-prinċipju kruċjali fl-investimenti li tiddiversifika l-investimenti tiegħek prattikament skont il-profil tiegħek. Grazzi ħafna Glenn ta' dik l-informazzjoni, ser nagħmlu waqfa qasira ta' ftit minuti, ibqgħu magħna.